Għaddew 34 sena minn dak il-lejl traġiku, lejl li biddel l-istorja politika ta' pajjiżna. Il-lejl li fih inqatel Raymond Caruana. Il-qtil politiku ta' Żagħżugħ Gudjan ixxokkja lil pajjiż kollu. Kien żmien ta' tensjoni politika li laħqet il-quċċata tagħha b'dan il-qtil imwettaq minn min kien tant momi bil-pika politika partiġġana li wasal jispara fuq każin li fih kienet għaddejja attività soċjali. U Raymond spiċċa minn xhur mal-art, fadira dem. Kellu biss 26 sena. Pajjiżna kellu martri tal-libertà. Iżda l-Gvern Laburista ta' dak iż-żmien ipprova jbiddel l-istorja meta għalih akkuża lil Pietru Paul Busuttil. Frame-up li fortunatament ma rnexxix u Busuttil ġie liberat minn kull akkuża. Minn dakinhar ta' delitt il-Gvern Laburista kien baqa' fil-poter sa 5 xhur wara u f'dak il-perjodu baqa' jkaxkar saqajh tant li ġustizzja baqgħet ma saret qatt. Iżda għalkemm inqatel il-Raymond Caruana baqa' qatt ma nqabad, dak li seħħ fil-Gudja kien saħħaħ aktar il-fema tal-maġġoranza li pajjiżna kellu bżonn bidla għall-aħjar. Pajjiżna kellu bżonn ix-xogħol, il-ġustizzja u l-libertà. F'dak iż-żmien mudla mal-politika f'pajjiżna Edi Fenekadami ma waqax at-tentazzjoni ta' tpattija. Anzi, fl-ewwel diskors tiegħu wara dak li seħħ fil-Gudja 34 sen ilu, il-kap nazzjonalista ta' dak iż-żmien kien offra l-politika tar-rikonċiljazzjoni. Il-qtil ta' Raymond Caruana kien it-twelid ta' nazzjon ħieles mill-politika ta' konfrontazzjoni u vjolenti tal-Gvern Laburista ta' dak iż-żmien. Fil-fatt fl-elezzjoni ta' 9 ta' Mejju tal-1987, il-poplu għażel il-politika ta' viżjoni preżentata mill-Partit Nazzjonalista bil-Labor iħallas b'25 sena fl-oppożizzjoni. L-avveniment ta' 34 sen ilu jibqa' jitfakkar ta' kull sena mill-Partit Nazzjonalista. Għadin l-okkażjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella għall-għaqda fost il-Maltin u l-Awċin ta' rieda tajba. Il-qtil ta' Raymond Caruana jibqa' weġġa għall-familja tiegħu, tibqa' weġġa għall-familja Nazzjonalista, tibqa' teba għall-poplu Malti u Awċi kollu. Hemm bżonn nibqgħu kuljum nippromettu bħala politiċi, bħala poplu li ma nħallu l-ħadd jagħmel il-politika politika tribali, politika partiġana. Hekk biss nistgħu nimxu l-qudiem bħala poplu wieħed, poplu maqut. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jingħaqad fit-tifkira għal martri tal-libertà billi poġġa kuruna tal-fjuri fuq il-qabar tal-familja Caruana fiċ-ċimiterju tal-Gudja qabel quddiesa fil-Knisja Arċipretali tal-Gudja li tmexxiet mill-Arċipret Dun Norman Zammit b'suffraġġju għal ruħ Raymond.